relattivament, isemmi l-punti naħseb li ngħid sew għamlet il-Knisja, ġifieri bir-rispett kollu biex titkellem fuq in-nar tkun tifhem fuq in-nar, u mhux qed ngħid li l-Knisja ma tifhimx imma anke kif jitkellmu taqra ċertu artikli fil-gazzetti pereżempju li dan ximizu nnifsu. Da minnu, anzi jifhem f'kollox. Imma naħseb il-punt u hawnhekk fejn nasal li naqbel ma' sħabi kollha inkluż ma' Don Anton, ġifieri li forsi l-iktar id-dokument li ħareġ mill-Kurja li fl-aħħar mill-aħħar huwa dokument ta' parti mill-festa u parti essenzjali, aħna dirna li għandna nagħmlu passi l qudiem u qed nissuġġerixxu li minkejja d-dokument kif qed ngħid ma jitkellimx ħafna fuq in-nar, aħna rridu nkunu proattivi, aħna kif qal Godfrey x'irridu. Aħna min irid il-festa tiġġenera. Jien nixtieq ngħid ħaġa waħda li ħafna nies jinsewa. Ħafna nies jinsewa għax fil-festa jiġġieldu. Għax fil-festa jkun hemmhekk. In-nies li jorganizzaw il-festi, in-nies li jħobbu l-festi, in-nies li huma mitħa tal-festi, l-ar ġimgħa ta' ħajjithom fis-sena hija l-ġimgħa tal-festa anke jien President ta' każin tal-banda, jien kif nara jien Stella Maris, kulħadd jaf, kif nara Stella Maris fuq il-bankun fil-Knisja, inneħħi oqda minn fuq l-istonku daqsiex. Jiġifieri anke forsi hawnhekk anke id-dokument irrid li n-nies jifhmu wkoll anke fid-dokument li veru pereżempju għax tan-nar hekk għax il-band hekk. Imma in-nies li huma involuti għaw Godfrey għaw kull min qed jismana, aħna nagħmlu minn kollox biex ikollna festa nadifa. Nassigurak, mhux kulħadd. Imma 99% mons, nassigurak. Nassigurak li huma l-waħdiet u li kbaru ġiħtaras li jkollna u aħna li jmur kollox sew. Aħseb wara aħna. Ġifieri imma intkom tifhmu lilna wkoll mons. Ġifieri irridu nifhmu lil xulxin, irridu nirranġaw kemm xi ħaġa ħażina, nirranġaw flimkien. Imma ġifieri ara ma naħsbux illi n-nies li veru jħobbu l-festa jiggarantilek, ma ngħidx 100%, imma 98% nistrieħu kif tgħaddi l-festa. Michael, qabel ngħaddi għax għandna intervista wkoll ma' Marlin Pulicino l-inserta hija persuna oħra li għadha ħorganizzaw xi attività jisimha insaħħu l-festa flimkien hekk mis-sejr żball u ħana x'għandha xi tgħid forestaraw tal-festa wkoll. Però fid-dokument 2.6 jgħid moderazzjoni fl-infiq sparar. Prudenza u moderazzjoni fil-kwalità, qawwa u ħinijiet. Kollha teknajnihom brajt. Aħna ressaqna 10 proposti. Fost il-proposti li ressaqna aħna stess. Anton taqbel ma ħaġibitek il-jum? Biex ma tantx. Voderi id-dokument. Proposti jiena Il-dokument tal-qada piroteknika ħareġ tiġranet warajna. Dr. Michael qed jgħid mhux b'reazzjoni tagħna, jiena ġejt x'imkien ieħor iktar nieħu gost għax Vorderi konna qed naħsbu fl-istess linja. Bla dubju. Vorderi aħna poġġejna aġenda li trid tinżel fid-dettall. U l-għaqda piroteknika mis-set punti minn dawk l-aġenda. It-tfissira tagħkom li għandu jkun hemm prudenza u moderazzjoni fil-kwalità. Xi tfisser dik? Jiġifieri inti għandek tispara il-ġurnata kollha, inti għandek tispara b'qawwa ta' ċerta qawwa l-ħin kollu, jew għandek tispara ta' ċerta qawwa, inti għandek tuża ċertu materjal. Biex moderazzjoni naħseb anke d-dokument tal-għaqda piroteknika hemm passi li fejn l-affarijiet huma moderati iżjed milli aħna fil-preżent. Biżżejjed mhux biżżejjed dak ikun idea. Imma għamlu passi mhux qed ngħid fuq l-aġenda tagħna nieħu l-kelma ta' Michael li dak kienet isir qabel. Imma jiġifieri hekk u dawk huma il-linji li nkunu qegħdin nistennew aħna. Il-konsultazzjoni bdiet f'Jannar. F'Jannar l-għaqda tal-Assoċjazzjoni tal-Banet għamlet seminar u mort nitkellem fih jiena. U kelli qudiemi fuq il-200 ġejjin mill-banet kollha u poġġejt aġenda twila. Diskors ta' nofsija tajtulhom miktub il dawk kollha preżenti wara, jiġifieri, u konna qed nistennew li jkun hemm proposti konkreti. Ma ġewx il-proposti, ma jimpurtax. Kulħadd għandu s-sistema tiegħu, jiġifieri, u forsi jiġu dal-proposti konkreti wara ħriġna d-dokument. Jiġifieri, u aħna ħan niltaqgħu ma' min jixtieq jiltaqa' magħna. Qabel ma għamiltu dokument, inti mort tintaqa' mal-gazzetta. Stidnuni huma, organizzaw huma u mbagħad għamilna xahar wara. Il-kappellani għamel seminar fuq il-festi u stiden li kulħadd, mhux il-banet biss, il-banet, il-laqda pirotekniċi, il-Ministru tal-Ġustizzja, l-Avukat Ġenerali, jiġifieri, il-kulħadd stiden
il-kappellani biex impoġġu aġenda għad-diskussjoni u tlabnihom li jtuna ir-reazzjoni tagħhom. Voli l-konsulta issa li tiġi tgħidli impost. Meta d-dokument kollu qed jgħid li huwa konsultattiv. Meta dikinhar tlabni fil-proposti u ma ġewx. Affari ta' min raġunijiet ta' min ma ġewx, jiġifieri. Issa tiġi tgħidli impost jekk mhux offiża dik għall-inqas għall-integrità personali tagħna. Ma jimpurtax, aħna mdorrin jisparaw fuqna, għax aħna soft target. Brajt, xtaqt nagħmel punt fuq tan-nar jekk tippermettili. Ħamlu ċara bħala da piroteknika. Aħna naqblu pereżempju ċertu ħinijiet jinbidlu. Aħna qed nissuġġerixxu ċertu ħinijiet jinbidlu. Qed nissuġġerixxu li ċertu ħinijiet jonqsu. Qed nissuġġerixxu nċarqu ċertu ħinijiet. Qed nissuġġerixxu aħna stess li d-daqs tal-bomba jiġkien. Imissa li nippretendu u li mhux għall-Knisja biex għax hawnhekk ma ġejx biex nattakkaw id-dokument ġa biex niddiskutu l-Festi. Imma li qed nippretendu u bidritt nippretendu li nkunu stmati sew. U din hija xi ħaġa li aħna għamilniha jiġifieri u l-moderazzjoni, ngħidu kif inhi l-moderazzjoni. U li anke t-tip ta' nar jiena hawnhekk pubblikament nappella lid-direttanti tan-nar kollha tiegħi hija il-bomba rridu naqsuha jekk hemm bżonn innaqsu l-użu tagħha. Il-Maltin kapaċi jagħmlu nar ma jagħmel ħadd bħalu fid-dinja. Ħadd braj. Ejja, nagħtu spettakli. U ġiex tajli festa bla bomba jew bla murtarja, dak min qed jgħid qed jgħix fil-qamar. Anke d-dokument bra jaraħ. X'żewġ qasbit għandu tal-kulur fuq u quddiem wara. Ġifieri huwa parti integrali. Imma mela le. Iwa, ma li għedha tas-sitta żgur, imma hija aħna dik li rridu mhux intejbu rridu. Aħna wala ċara għax qed nixxi ngħaddi l-intervista wkoll għoffrek ma jimpurtax. Aħna l-intenzjoni ta' dal-programm huwa sempliċi kif nagħmlu f'kull programm aħna nikkritikaw iva, l-kritika tagħna hija kostruttiva biex intejbu l-affarijiet u biex inkunu nistgħu issa nżgħu titkellmu fuq id-daqs. Jekk nagħmlu kollox b'istireta esaġerata, jiġrilna bħal Festi. Taħt iċ-ċunturin kienet, irridu tuħadessa. L-iskop tagħna huwa l-kritika li ħanoħorġu anke minn dal-programm, forsi l-qudiem anke jkun hemm iżjed diskussjonijiet anke bejnietkom. Ħanaraw daqsxejn l-intervista li aħna minna ma' Marlin Policino. X'inhi l-opinjoni tiegħek rigward ir-rapport li ħarġu l-kreda l-aħħar nirrestawraw il-Festi flimkien? L-ħaġa ħalli nagħmilha ċara li qed nagħti din l-opinjoni bħala persuna li dejjem tajt kontributu ħadseb fil-Festi minn tkun bandista fil-soċjetà ta' Żurri, soċjetà minnhom, u allura għandi għal-qalbi ħafna il-Festi Maltin u anke Għawċin. U ir-rapport dement li dawk il-proposti huma biss proposti li se jiġu diskussi u mhux imposti, allura nemmen li iva jista' joħroġ ħafna ġid minnhom. Jekk min-naħa l-oħra speċjalment fejn jidħlu l-festi esterni dawn il-proposti se jiġu imposti fuq is-soċjetajiet u fuq dawk il-volontieri kollha illi jagħtu ħafna u ħafna xogħol matul is-sena, allura nemmen illi flok ġid jista' jagħmel denni u għaliex qed ngħid dan il-festi matul iż-żmien kibru ħafna fl-irħula u l-bliet tagħna għaliex minkejja globalizzazzjoni, anzi naħseb minħabba globalizzazzjoni, l-individu iħossu x-xewqa aktar illi jkun parti minn komunità. U l-festi reliġjużi u s-soċjetajiet jieħdu ħsieb biex jorganizzaw dawn il-festi qed jiġbru aktar u aktar żgħażagħ ta' kull età imma dejjem bi spiritu żagħżugħ illi matul is-sena kollha u mhux biss fil-festi u f'dawk il-marċijiet biss li nġibu fil-medja, ikunu qed jorganizzaw irwieħhom, jiġbru l-komunità f'attivitajiet li jorganizzaw huma stess biex jinħoloq sens ta' teamwork biex isiru ċertu avvenimenti u mbagħad waqt il-ġimgħa tal-festa. Bħal pereżempju biex jinġabru flus għall-armar, mhux aħna ma nistgħux inqisu biss l-armar li qed naraw dak il-ħin x'wassal biex dak l-armar sar. Ix-xogħol illi sar biex sar dak l-armar anke minn artisti ta' fama u oħrajn li mhumiex daqshekk ta' fama li qegħdin iħarġu rwieħhom f'dawk is-snajja, kif ukoll dawk l-organizzazzjonijiet li jkunu saru matul is-sena biex inġabru l-fondi illi minnhom infihom qed jaqdu l-komunità. Issa wieħed trid joqgħod attent illi b'dawk il-proposti ma ngerxux dan il-volontarjat li llum huwa tant importanti għaliex kull ma jgħaddi żmien iktar dak li jkun isiba diffiċli biex imur jagħti ħin lil dawn is-soċjetajiet. Allura jekk aħna għandna nies li għandhom dik il-ħeġġa kollha biex matul is-sena sieħa għalan reliġjuż u soċjokulturali artistiku qegħdin imorru hemmhekk u jagħtu x-xogħol tagħhom noqogħdu attenti li b'dawk il-proposti jekk jiġu implementati ma naqtawlhomx til-ħeġġa li jkollhom għaliex inkunu qegħdin neqirdu it-tradizzjonijiet li issa ilhom uħud minnhom għal mijiet ta' snin.
illi jeżistu f'pajjiżna. Importanti ħafna illi niddiskutu with level mind, mhux passjoni, ħalli aħna insaħħu l-Festi Maltin. Don Anton, smajna hawnhekk l-intervista li għamlet Marlin fejn anke fost l-oħrajn qalet li ċerta drawwiet ma jistgħux jinqataw li kien isir u il-mod kif iż-żgħażagħ li qegħdin joffru tant għall-festi jafu jispiċċaw jitgerxu. Ma irridu aħna ngħidu fuq x'qed nitkellmu, fuq xi ħaġa li ma teżistix u ħannibdewha mill-ġdid, jew fuq għandna realtà li matul dawn l-aħħar snin, ftit għexieren ta' snin marret lura minn ċerti aspetti tagħha. Fodi aħna jekk noqogħdu ngħidu għax l-iskop x'inhu naħseb nafuha. Imma għandna mart f'dawn il-festi għax ma npoġġu s-subajna fuq il-mart u ngħidu dan kif se nneħħuh dan mart, kif se nfejquh. Għax li noqogħdu ngħidu isma' għandna l-volontieri, imma il-volontarjat skont kif ikun iċċeniljat. Mhux għax għandek il-volontieri, allura jistgħu jagħmlu li jridu u kemm iridu, irid ikun iċċeniljat u irid ikun hemm l-organizzazzjoni. Aħna tant irridu konsultazzjoni, għamilt proposta fi Jannar u fi Frar. Jiġifieri li rridu ma' min niddiskutu ikollu wkoll seta'. Aħna suġġerejna f'dawk is-seminars li l-għaqda tal-Assoċjazzjoni tal-Banet tolli il-livell tal-għaqda tagħha proposta. M'aħniex nikmandawhom, tolli il-livell tagħha u tirregola li l-banet tagħha self-regulatory, jiġifieri pubblikament intqal żmien wara li ma jaqblux magħha għax dan huwa dittatorjat. Ja mhux dittatorjat, li inti tirregola lill-membri tiegħek għaliex li niddiskuti miegħek u m'għandek l-ebda awtorità fuq il-membri tiegħek. Niddiskuti miegħek għaliex dina mhix proposta għal-festa, dina proposta lill-assoċjazzjoni u saret pubblika, anke saret lill-għaqda pirotekniċi, il-daw iż-żewġ għaqdiet, issirhom proposta li għaqda maqda biex tingħata awtorità li la nkunu qbilna fuq ċerta mġiba l-assoċjazzjoni iżżomm id-disciplina u tinkoraġġixxi dak li qbilna fuq fost il-membri tagħha ma qablux. U x'kienet ir-reazzjoni tal-piroteknika? Ma sa fejna fin ma spromux ruħhom fuqha. Aħna bħala ngħadu għal ta' reklam bħala qda piroteknika naħseb esprimejna ruħna mod ċar fil-xismu l-iktar ħaġa li tispikka fil-punt li ressaqna hija l-awtoregolamentazzjoni. Nixtieq nagħmel punt wieħed biss ċar. Aħna nistgħu lill-membri tagħna nagħmlu autoregolamentazzjoni. Tant nistgħu u laqajna l-licensees kollha kull mandu ċenzja li morna b'dal proposti għall-gvern. Imma nagħmilha ċara illi l-infurzar ta' ksur tal-liġi mhuwiex fuqna. Jiġri hawnhekk l-infurzar tal-ksur tal-liġi mhuwiex fuq l-għaqda. U dak id-dokument hekk jgħid. Hemm l-awtoritajiet ċivili jridu wkoll ikunu parti minn dal-effort. Tant jgħidlek, Michael, jiena kont fi programm ieħor. Le, tant id-dokument jgħidlek li jiena kont f'programm ieħor xi 3 xhur ilu u di għamilta ċara għax min kienet imexxi l-programm beda jistaqsini ċerti affarijiet li jsiru fil-festi ksur tal-ordni pubbliku u jiena bdejt ngħid dik responsabbiltà tal-pulizija. U ġifieri kien hemm min interpretani li qed ngħid kontra l-pulizija, dik responsabbiltà tal-pulizija. Grazzi ħafna ħna għaddu mument ta' riklami komplu seguna nkunu magħkom ftit ieħor. Għandek xi storja li tixtieq taqsam magħna? Iktbilna realtà@maltanet.net. Ma go, jiena nista' naqbad mal-internet minn hawn. Anke hawn. Minn hawn ukoll. Minn hawn ukoll? U minn hawn. Minn hawn ukoll. Minn hawn. Anke minn hawn? Minn hawn ukoll. Minn hawn. Abbona l-Laptop Connect. Tingħata l-laptop u Go Internet Keep xejn flimkien ma' servizz tal-internet li jibda minn €35.99 biss fix-xahar. Go, made for you. Prodott internazzjonali mibni Malta.
issa tista' tgawdi minn teknoloġija moderna biex tissalvagwardja u tipproteġi l-assi tiegħek. Minn ħwienet żgħar sal-akbar installazzjonijiet.